Fl-aħħar evalwazzjoni tiegħu tar-rapport annwali tal-Ministeru tal-Finanzi, il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti li huwa awtonomu mill-Gvern qal li t-tkabbir ekonomiku matul is-sena li għaddiet kien aktar qawwi milli mistenni. Fl-evalwazzjoni tagħhom, l-ekonomisti tal-Kunsill Fiskali innotaw li t-tkabbir nominali tal-Prodott Domesiku Gross għall-2017 kien ogħla milli kien mistenni fil-previżjonijiet li kienu saru f'Ottubru ta' sentejn ilu u f'April tas-sena li għaddiet. Madankollu meta meqjusa fuq perjodu ta' 3 snin bejn l-2015 u l-2017 ma nstabet l-ebda diskrepanza kbira il fuq jew l-isfel fid-tbassir dwar l-infiq. Il-Kunsill qal li peress li t-tkabbir kien aktar qawwi milli mistenni, fl-2017 is-surplus finanzjarju ta' pajjiżna kien aktar pożittiv minn dak immirat. Dan għal bosta raġunijiet, fosthom liħ aktar għal kumpaniji u suq tax-xogħol li kompla jikber brata ferm aktar għolja minn dik imbassra. Il-Kunsill żied jgħid li tħul aktar b'saħħtu għamel tajjeb għal xi jinfiq ogħla. Innota li meta mkejla skont il-linji gwida tal-istatistika tal-Unjoni Ewropea, id-diskrepanza ewlenija fit-tħul tal-Gvern kienet ġejja mill-qlieħ iġġenerat mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment li kien ħafna ogħla milli mistenni. Fil-każ tan-nefqa, il-fatt li l-infiq kien ogħla milli mistenni juri li l-miri għas-sena kienu pjuttost diffiċli biex jinżammu. Il-Kunsill ħeġġeġ lill-Gvern biex il-fondi li alloka għal ċerti proġetti u inizjattivi ikunu biżżejjed.